Qed joqrob ġmielu żmien il-ġimgħa mqazza, żmien li jkun mistenni minn bosta b'mod partikolari l-qriema li din is-sena ser iżanżnu vara ġdida tal-ġimgħa l-kbira, dik ta' Kristu quddiem is-Sinedriju. Din il-vara fil-kolleġġjata ta' San Ġorġ f'Ħalqormi ixogħol l-istatwarju Aron Camilleri Kawki qiegħed tirrappreżenta lil Kristu quddiem il-qassisin il-kbar biex xogħol fuqha ilu għaddej għal dawn l-aħħar 3 snin. L-inawgurazzjoni u l-kxif tal-vara sar il-ħamis filgħaxija f'kunċert l-Ittella. Il-vara hija unika u taqqat is-set bi 13 l-akbar ammont ta' vari fil-pajjiż kollu. Ibda biex dan huwa episodju ġdid qatt ma deher fil-proċessjoni tal-ġimgħa kbira qed juri l-Ġesu quddiem is-Sinedriju u għandek ħafna bilanċi fil-kompożizzjoni, speċjalment għandek naħa minnhom għandek il-qassis il-kbir qiegħed fl-azzjoni tiċċarrat ħwejġu waqt li qed jikkundanna l-Kristu. U fl-istess ħin naħa l-oħra għandek il-Kristu fin-nofs rassenjat għax ovvjament in-nies tiegħu stess qegħdin bħal speċi jikkundannawh. U fil-bilanċ li oħra għandek il-qassis xieħ għandna qiegħed jipponta lejn il-popju ludi. Ġifieri qed nikkundannawh bħal speċi f'isem il-lut ukoll. Il-vara hija maħduma kollha kemm fil-karta pesta. Peress li din il-vara ġiet miżjuda mas-sett eżistenti, l-akbar sfida ta' Camilleri Kawki kienet li qabel din il-vara mal-kumplament tas-sett tal-vari. Ekku, għaw ħafna elementi fil-vari, speċjalment għaw dawk antiki u għaw iktar ġodda. Madwar 30 sen ilu, 40 sen ilu, nbidlu xi vari u kien ħadimhom il-papa tiegħi. Allura jiena rrid inqabbel kemm mal-parti l-antika u kemm max-xogħol li għamel il-papa tiegħi fil-Knisja. L-Arċipriet ta' Ħalqormi Dun Mario Manġon qal li din il-vara għandha l-ħsieb li tfihhem lid-devoti il-proċess kollu li għadda Kristu fil-passjoni tiegħu. Ovvjament Kristu tul il-proċess kollu tiegħu ġie kkundannat isu darbtejn. L-ewwel kundanna li ngħatat mis-Sinedriju li mbagħad bagħtu għall-kundanna mant Pilatu biex ngħidu hekk. U allura aħna ġa kellna l-istatu tal-Eċċeomu li tirrappreżenta l-Kristu quddiem Pilatu, missanna biex ngħidu hekk għadna il-mixja kollha li xissanna wkoll il-kundanna li ġejja mill-qassisin il-kbar mis-Sinedriju li biex ngħidu hekk bdiet il-proċess tal-passjoni kollu.